انزل هدينا رديلنا هلسين هيا فينا بشروهنا بلاهتيا تعيش الحياة لنسينا مزمين. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Tislima ta' dawk li jixtiequ bil-qalb joħorġu jiltaqgħu mal-mulej, għax il-mulej ġej. Naqdu ma'kom li qegħdin issegwuna permezz tal-mezzi soċjali, imma l-iktar dalgħodu permezz ta' UTV. Nixtieq niġbor l-intenzjonijiet tagħkom u dawk li jirrikmandaw ruhom fit-talb tagħna. L-intenzjoni għal Walter Said, Marija Muscat u George Said. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Anqal mulej is-seta tiegħek, b'qawwa kbira tina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek imfixkla bidnubietna titħaffef bil-grazzja u bil-maħfra tiegħek b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dakinhar jikkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnienna swar u ħitan għall-ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik, int saħħaħlu slim għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u l-blata ta' dejjem. Lil min kien fl-għoli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha. Waqqaħħa għal isfel fit-trab xelħita. Taħt is-saqajn tintifes, saqajn il-fqir, ir-rifs tal-imsejknin. Il-kelma tal-mulej. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Faħru l-mulej għalixu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tiskem fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tiskem fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u nrotħaj lill-mulej. Dan u bib il-mulej, il-ġusti jiħtlu minnu. Niżikħaj tal-li weġibtni u kont għalija is-salvazzjoni tiegħi. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Ejja nitolbuk mulej salvana. Ejja nitolbuk mulej għatina r-risq. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u d-dawl tagħna. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja.
fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna ta' smewiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smewiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qed ngħid isir jiġbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx dak li qed ngħid jien isir jiġbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, qamu l-irwiefen, ħabtu fuq dik id-dar u ġarfet. U kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-bniedem għandu fom wieħed u żewġ widnejn. Qisu l-istess struttura tagħna għandha l-possibilità illi bniedem jisma' kemm jista' u jgħid mill-inqas, jgħid ftit. Il-Vanġelu tal-lum li huwa tal-ħamis tal-ewwel ġimgħa tal-Avvent ikellimna dwar is-smigħ. Nisma' lil Alla. Nilqa' il-kelma t'Alla. Hekk jgħidilna il-bidu tal-Vanġelu tal-lum, mhux kull min jgħidli mulej. Jiġifieri jien qed ir-rużarju, jiena tlabt, jiena qed il-kurunella, jiena forsi mort il-Knisja. Mela mejn. Imma min jagħmel ir-rieda tal-missier li hu fis-smewiet. X'ifisser? Aħna qed ngħixu qalb nies ambjent fejn kulħadd jgħid hekk. Kif irrid jien ma jindaħal li ħadd. X'ħin irrid jien, nagħmel irrid jien u kif irrid jien. U dik mhix il-loġika t'Alla. Ġesu lill-missier qallu ikun li trid int, ikun li trid int. U mbagħad jagħtina żewġ tixbijat. Hawn nies li huma għaqlejn fid-dinja u l-għaqal jiswa l-flus. Imma hawn nies li huma boloħ u l-Iskrittura tgħid li Alla xiref mit-tieqa tas-sema ittawwal u ra lin-nies tad-dinja id-dinja mimlija bluwa, miżewda bil-bluwat. Din l-Iskrittura mhux qed ngħidha jien u jagħti tixbija. L-għaqli iħabbel moħħu u jaħseb għal ruħu, jibni fuq il-blat. L-iblaħ ma jagħmilx pedament, jibni fuq ir-ramel. U x'jiġri? Jiġri dak li l-bniedem jgħaddi minnu. Aħna ngħaddu mit-taħbejt. Kull bniedem jgħaddi mill-prova. U x'jiġri? Jiġi l-maltemp, tinżel ix-xita, iqumu l-irwiefen, mhux veru? Mhux kollha ngħaddu minnhom dawn l-affarijiet? Kollha. Tmur il-Knisja u ma tmurx, temmen u ma temminx, titħabbat wiċċek mas-salib, mal-problemi, mat-tentazzjonijiet tax-xitan u xi kultant tħossok wiċċ imwiċċ mal-mewt, quddiem il-mewt. Mewġ, irwiefen, xita bil-qliel, ir-riżultat se jkun.
tal-iblaħ inqeridlu kollox u tal-għaqli id-dar ma ġarfietx. Fija x'tifhem din? Nawguralkom ġurnata tajba biex ma nibnux fuq it-tafal, fuq ir-ramel, fuq dak kollu li jiġġarraf, imma nibnu fuq il-blata li hu Kristu. Ejja Spiritu Qadis għatina il-grazzja tiegħek f'din l-għodwa. Nitolbu għall-Knisja kollha, l-Papa Ljun, l-Isqof tagħna Anton, is-seminaristi, il-katekisti, is-saċerdoti ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati u l-missjonarji biex jgħinu ħalli titwettaq ir-rieda tal-Alla fil-qalb tal-bniedem. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu minn dan is-santwarju għażiż għal dawk li llum qed jagħmlu operazzjoni fl-isptarijiet Malta, Għawdex, barra minn Malta. Partikolarment għalulna biex nitolbu għal diversi trabi, illum 3 tal-inqas bisimhom u kunjomhom. Nitolbu għal dawk li tilfu l-xi ħadd ta' għażiż. Konsilja Muscat li tagħha se jsir il-funeral il-lejla fil-parroċċja tan-Nadur. Il-familjari huma ħafna qrib dan is-santwarju. Nitolbu hekk lil mulej għal dawk li qalulna nitolbu għalihom u għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom. Nitolbu. Ibatilna x-xita. L-ewwel nett ix-xita tal-kelma tiegħek biex fl-avvent nisimgħu il-qudies kuljum. Fejn nistgħu nitolbu bis-salmi. Hekk nitolbu ftit iktar. Ibagħat ix-xita fuq artna biex din l-art ma ċaħadniex mill-frott tagħha, nitolbu ismana. Il-ħamis itolbu dejjem għal qdusija tas-saċerdoti. Dak is-saċerdot anzjan, dak is-saċerdot żagħżugħ li qed itella u niżżel il-vokazzjoni tiegħu. Hekk nitolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom, is-seminaristi. Ikollna qalbna l-vokazzjonijiet u l-qdusija tas-saċerdoti. Dan kollu nitolbulek bi Kristu Sidna. Amen. Ejja fostna mulej biex tifdina midlu. Ejja fostna mulej biex tifdina midlu. Ferħanin fil-mulej u bħal-bota, nistennew il-ħelli stennetni. Ejja fostna mulej biex tifdina midlu. Sejjanilu l-mulej u samana, għaliex lubna fit-mostri u fi. Flimkien, ejja fostna mulej biex tifdina midlu. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qed nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna, għamel l-qima li natuk bihom fuq l-art, tħejjina għall-fidwa u l-frott tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Iż-żuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb ta' ġita salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-għażiż Ġesu Kristu.
U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel. Fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djer il-premju li issa qed nislu għalih nistennewh bit-tama x'kont int stess li wettulna għalhekk mal-anġli u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek Qadis, Qadis, Qadis. Ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħataw minn rajħibati ħal-ħobs rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru, inxandru bil-fer. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Walter Said, George Said, Marija Muscat, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk għandna l-Ġesu nagħmlu l-qalb u nitolbu it-talba li Ġesu ħallilna għas-salvazzjoni tagħna missierna. Aħfrinna l-bid, bħalma naħfru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrin, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem
natikom islim tiegħi la tħarix lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija islim u l-għaqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jaħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Bħala ringrazzjament, ħanejdu t-talba wara tqarbin. Jekk għandkom din it-talba qrib tagħkom fil-bankijiet,
nejduha flimkien. Ejja fostna mulej ibqa' magħna, waqqaf fostna it-tinda tiegħek, qed nistennewk bil-ħerqa għax għandna bżonnok sħiħ. Ejja ġib miegħek il-faraġġ lill-morda tagħna, il-maħfra l dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu triq. Ejja mulej, għax bridna u ntlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna l darboħra li aħna l-koll l-aħwa u li t-maħbuba tal-missier ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għal-jom inġbarna ikunu taġita għalina, għallimna nħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal dejjem bi Kristu Sidna. Waqt li nawguralkom ġurnata tajba u intom li qed issegwuna minn diversi postijiet, hekk nofri 3 Ave Marijiet it-talba tal-aħħar ta' 3 Ave Marijiet propju għall-intenzjoni tagħkom. Infakkarkom li dalgħodu fid-9:30 l-Eċċellenza tiegħu Monsis of Anton Teuma jiċċelebra il-ġublew tal-anzjani hawnhekk f'dan is-santwarju għażiż. Għada l-ewwel ġimgħa tax-xahar. Infittxu hekk li nisimgħu il-quddies nersqu għall-qrar u għat-tqarbin. U imbagħad l-ewwel sibt tax-xahar hawnhekk ikun hawn l-adorazzjoni tal-ewwel sibt fil-5:30 sas-6:30 il-ħin tal-qudiesa. U tkun din id-darba bitħejjija għas-solennità tal-Immakulata Kunċizzjoni. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa imbierek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbierek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbierek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.